Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Nadine Lija ma laqatx talba biex immigrant infettat bit-tuberkulożi jinħareġ miċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħal Safi. L-immigrant mill-Kosta tal-Lavorju li wasal Malta legalment f'Novembru li għadda bħalissa qed jingħata 14-il pillola kuljum għal marda tat-tuberkulożi. Ir-raġel kien qed jingħata din il-kura taħt is-supervizjoni tat-tobba biex ma jibqax ta' periklu għalih innifsu u għal dawk ta' madwaru. Il-qorti semet lil rappreżentanta tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika li spjegat li dan l-immigrant kellu l-moviment tiegħu ristrett għax hemm il-possibilità li jxerret l-infezzjoni lil persuni oħra. L-avukati tal-immigrant argumentaw li r-raġel ma kienx ġie infurmat għaliex baqa' miżmum fiċ-ċentru tad-detenzjoni u għal daqstant kien qed jinżamm hemmhekk illegalment. Il-qorti iddeċidiet li r-raġel għandu jibqa' jinżamm f'ċentru ta' detenzjoni biex ma jkunx ta' riskju għal persuni oħra u jkun assigurat li jibqa' jirċievi it-trattament meħtieġ.